L-istabilità fil-Libja hija essenzjali biex nipprevjenu li jkomplu jintilfu aktar ħajjiet lilin mill-kosta Libjana. Kliem il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Federica Mogherini fir-risposta tagħha għall-ittra tal-membru parlamentari Ewropew Laburista Miriam Dalli. Ittra fejn Dalli talbitha biex tagħti aktar importanza lill-immigrazzjoni fid-diskussjonijiet dwar l-instabilità fil-Libja. Istess ittra kienet kisbet l-appoġġ 64 membru Ewroparlamentari ieħor. Qalet kif hija ħeġġet lir-rappreżentanti Libjani sabiex jaħdmu flimkien fuq sfidi komuni. Żiedet li dan jista' jservi bħala miżura li tgħin biex tinbena l-fiduċja u ġib kooperazzjoni akbar. L-Ewroparlamentari Laburista sostniet li s-sitwazzjoni fil-Libja għandha tibqa' ta' priorità kemm għal Malta kif ukoll għall-Unjoni Ewropea u dan biex tiġi aċċertata il-paċi fir-reġjun. Fid-dawl ta' tweġiba ta' Mogherini, Dalli qalet li r-risposta tagħha turi li l-Kummissjoni Ewropea qed tieħu b'aktar serjetà l-immigrazzjoni u l-effetti tagħha fuq il-pajjiżi membri.